Il-Partit Nazzjonalista talab lill-Speaker sabiex jinvestiga l-aġir tal-Ministru Clayton Bartolo illi nqabad b'mod ċar jibgħat messaġġi lix-xhud li tressa quddiem il-PAC. Dan ħareġ waqt il-laqgħa tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi fejn l-ekonomista kif ukoll chairman tal-BOV Gordon Cordina qal b'mod l-aktar ċar li qabel din is-seduta u arċiva SMS mingħand il-Ministru Clayton Bartolo bil-mistoqsijiet li kien se jsaqsih. Jekk inti qabel ġejt tixet hawnhekk, kellek xkuntat ma' xi ħadd biex tipprepara ruħek għal din is-seduta tal-lum. Iva. Kellek? Il-biraħ irċevejt domandi indikattivi minnaħa tal-Onorevoli Bartolo. Tajjeb, minna tiegħu personali u x'għad mill-uffiċċju tiegħu? Lejna personali. Irċevejt il-taħrika ta' Tarika, Umbat kellek setta domandi minnaħa. Mela, jekk fil-każ nitlob sabiex tiġi eżebita lill-Kumitat. Jekk m'hemmx oġġezzjoni għalija, dik il-lista ta' domandi. Tiġi preżentata lill-Kumitat mhux lili, jekk jogħġbok. Tajjeb. Stess domandi li għamilt illum. Mhumiex kollha l-istess. Mela jekk ma jimpurtax, l-email flimkien mal-attachments jiġu preżentati. Le, l-email li ntbagħat lix-xhud flimkien mal-attachments tad-domandi. Daw kienu id-domandi li preparajt jiena. Sewwa? Però ma saqsejx l-istess domandi, għaliex kien hemm uħud minnhom. Jien mhux tistaqsejt illum, jiena nixtieq jekk ma jimpurtax il-korrispondenza bl-email li ntbagħtet lix-xhud flimkien mal-attachments. Għadu kif qal nibgħat email? L-email mhux jinbatta. Jiena bagħtlu messaġġ. Mela raġun so SMS. SMS, mela jekk ma jimpurtax, il-message flimkien mal-annes ta' domandi. Mhux li l-kumitat jiġu preżentati jekk ma jimpurtax, l-iskrivana. Waqt din is-seduta Gordon Cordina qal li jagħmel studju fl-2011, studju li ħares lejn l-għażliet dwar kif tista' titħaddem il-power station u kemm tiswa kull għażla. Hawnhekk Cordina qal li ż-żejt kien l-aħjar soluzzjoni għal żmien short term u allura dan iwaqqa l-argumenti li ilhom snin isiru mill-Labor. Apparti minn hekk Cordina saħaq fuq l-importanza li f'pajjiżna jkun hawn aktar enerġija rinnovabbli. Preżenti għal din is-seduta kien hemm id-deputati tal-Partit Nazzjonalista Derin Karabot li mexxa il-laqa kif ukoll Graham Bencini u l-wib tal-Partit Nazzjonalista Robert Kutajjar. Intant wara din ix-xhieda iċ-chairman tal-PAC talab ruling illi fih appella lill-Speaker sabiex jinvestiga dak li jagħmel Clayton Bartolo. Fisem l-oppożizzjoni qed nagħmel din it-talba, Sur President, wara illi x-xut li kellna llum taħt ġurament ikkonferma illi l-bieraħ kien hemm skambju ta' messaġġi u minn barra l-messaġġi kien hemm skambju ta' mistoqsijiet illi kellhom isiru waqt is-seduta tal-istess Public Accounts Committee. Ħanitolbok, Sur President, sabiex tieħu l-passi u tinvestiga naf illi fora oħra dak li seħħ illum fil-Public Accounts Committee jammonta għal reat fora oħra. Ħanitolbok, Sur President, sabiex tinvestiga, tieħu l-passi kollha u tara mhux biss il-mistoqsijiet, però anke l-messaġġi li ġew skambjati bejn il-Ministru Clayton Bartolo li hu membru fil-Kumitat tal-Public Accounts Committee u x-xut li kellna llum u tara jekk dan jammontax kemm mal-ksur ta' regoli tal-Kamra, kemm mal-ksur tal-guidelines, kif ukoll ksur tal-etika u kwalunkwe ksur li inti tista' issib. Giulia Falzon għal Net News.